Il-presepju għalkemm huwa prinċipalment raffigurazzjoni artistika għandu rwol importanti fil-fidi nisranija, juri ġrajja ewlenija fl-istorja kollha tas-salvazzjoni, it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, u għal-mezz li qarribna aktar lejn din il-ġrajja u jgħinna nerġgħu ngħixuha. It-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu arti, fidi u tradizzjoni huwa konvenju nazzjonali tal-presepju mifrux fuq jumejn bejn is-26 u 28 ta' dan ix-xahar, imtella minn Immanuel, laqda presepisti għajnsilem Fawdex u se jsir fil-każin tal-Banda San Giuseppe f'Ajnsilem stess. Dan il-konvenju mhuwiex biss fejn ħanuru it-teknika ta' kif wieħed jinħadem il-presepju, iżda ħammorru oltra minn hekk. Infatti ħajkonna 5 kelliema fejn 2 minnhom huma Biblisti li ser jagħtuna spjegazzjoni tan-nattività mill-att kif naqrawhom fil-Vanġeli, imbagħad ser ikonna 3 speakers oħra fejn se nittrattaw in-nattività fiċ-ċinema, in-nattività fl-arti u anke l-oriġini tal-presepju Malti. Min barra l-kelliema li se jitrattaw il-presepju mill-aspett tal-fidi, tradizzjoni, teknika u ċinema, il-parteċipanti se jiflu wkoll it-teknika ta' kif isir il-presepju permezz ta' workshops. Biss irridu nżommu f'moħħna li l-presepju ma nistgħux nibqgħu inqisuh bħala xi ħaġa dekorattiva ta' żmien il-miliet, imma nistgħu nittrattaw anke wkoll mill-lat ta' turiżmu reliġjuż fejn barra minn xtutna hemm speċjalment fl-Italja u Spanja fejn aħna iktar close tagħhom bħala għaqda, hemm mużewijiet kbar fejn dawn jitgawdew is-sena kollha. Il-presepju, ix-xena ta' twelid ta' Ġesu jaf l-oriġini tiegħu lil San Franġisk ta' Assisi li fis-sena 1223 għamel l-ewwel presepju ħaj fi Greccio, l-Italja, biex iwassal il-messaġġ tal-milied b'mod aktar ċar lin-nies. Snin ilu kienu jsiru bil-karti tal-gazzetta jew xkejjer tas-siment jew kartapesta. Illum il-ġabla u l-fowm huma fost il-materjali ewlenin li nsibu fil-ħdim tal-presepju Malti.